Felu is-sentejn minn meta nħasdet il-ħajja ta' Bernice Kassar, tnidew 16 il-ġurnata ta' attiviżmu b'kuxjenza kontra l-vjolenza domestika u għabbażi tal-ġeneru, bit-tema nieqfu flimkien infiqu. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li mill-ġimgħa 25 ta' Novembru sal-10 ta' Diċembru li ġejjin se jkunu qed isiru diversi attivitajiet fil-komunità li se jinkludu sketches osra għal aktar għarfien dwar dan is-suġġett u kif għandhom jiġu indirizzati sitwazzjonijiet bħal dawn. Dawn l-attivitajiet magħrufin aħjar bħala road shows se jsiru f'5 lokalitajiet differenti fir-Rabat, San Pawl il-Baħar, iċ-Ċittadella Għawdex, il-Fgura u l-Gżira. Il-Kummissarju għall-Vjolenza għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Samantha Paġgazan sostniet li issa beda xogħol ta' aktar minn 60% tal-Istrateġija Nazzjonali fuq 5 snin dwar dan is-suġġett li tiġi fit-tmiema fl-2028. Saħqet ukoll il-vjolenza domestika ma tfissirx biss swat, stampa li mdorrijin naraw, iżda l-vjolenza domestika tista' tkun ukoll sottili b'mod psikoloġiku. Preparajna silti teatrali illi lan huwa li nqanqlu din id-diskussjoni. Se nkunu qegħdin nwasslu anka foljetti fil-komunitajiet f'kull dar f'Malta u Għawdex. Il-foljett se jkun qed jiffoka fuq il-kunsens, jiġifieri mhux qegħdin niffukaw biss fuq l-element negattiv tal-vjolenza imma rridu nedukaw ukoll fuq kif nistgħu jkollna relazzjonijiet aħjar ukoll. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon, is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg u Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli spjegat li din il-pjaga qatt ma tista' tiġi eliminata għal kollox, però b'ħidma konġunta dawk li għandhom bżonn għajnuna tingħatalhom mod sħiħ. Flimkien nistgħu nfiqu. Ġin hija pjaga li taffettwa s-soċjetà kollha, int minn int ġej minn fejn ġej, background għandek, għaldaqstant dawn il-jiem ser jarfu biex naslu aktar fid-djar tan-nies, nwasslu l-messaġġ tagħna u nkomplu nassiguraw li kull min għaddej minn din il-pjaga jingħata għajnuna li għandu bżonn. Min-naħa tiegħu il-Ministru Falzon tenna li l-politika soċjali tidħol id fit ma' dan is-settur, kif kull wieħed waħda minna u suġġett għall-vjolenza. Kulħadd huwa parti mis-soċjetà, jiġifieri għandek relazzjoni li inti għandek vjolenza fiha xi ħaġa fiha ħażina. Naħdmu wkoll ħafna f'dak li huwa il-maram li huwa l-Malti Agency Risk Assessment Meeting li huwa fih dan il-Ministeru naħdmu ħafna ma' NGOs oħrajn. Lan jibqa' dejjem wieħed li idealment neliminawha, imma jekk ma nistgħux neliminaw kollox innaqsu kemm nistgħu.